Studji internazzjonali juru li l-liberalizzazzjoni tal-enerġija li jrid il-Partit Nazzjonalista waslet għal spejjeż addizzjonali fil-kontijiet tal-familji u l-industriji kull fejn seħħet, dan flimkien ma' sensi kbar fost ħaddiema fis-settur. Ir-rappurtat dwar dan il-Gazzetta Kulħadd fl-aħħar ħarġa tagħha fl-isfond tal-proposta tal-Partit Nazzjonalista li propona li jilliberalizza s-suq tal-enerġija f'pajjiżna. Fil-fatt il-Gazzetta kwotat numru ta' studji minn professuri f'universitajiet rinomati li juru dan. Studju minnhom li sar mill-professur Fay Steiner tal-Università rinomata ta' Stanford fl-Istati Uniti tal-Amerika lura fl-2001 għall-Organizzazzjoni għall Kooperazzjoni u l-Iżvilupp Ekonomiku l-OECD jgħid li fil-verità ma kienx hemm tnaqqis fil-prezz avolja żdiedu in-numru ta' operaturi. Meta ħarset lejn dak li ġara fis-suq Ingliż l-Akkademika Amerikana innotat li kumpaniji privati b'saħħa fis-suq ħadu post entità pubblika b'saħħa fis-suq, allura l-prezzijiet ma rispondewx immedjatament għal privatizzazzjoni. Dan seħħ ukoll f'pajjiżi oħrajn tant li l-professur Steiner ikkonkludiet li gratoli ta' sidien privati u l-imminenza ta' privatizzazzjoni u liberalizzazzjoni għandhom it-tendenza li jollu l-prezzijiet li jridu jħallsu fl-industriji. Minbarek tisħaq li kien biss fejn il-gvern kompla jintervjeni b'regolamenti fuq il-prezzijiet tal-enerġija li l-konsumaturi żgħar ma spiċċawx diskriminati fil-prezz. Din l-analiżi ġiet ikkonfermata minn artiklu ppubblikat fl-2017 fil-ġurnal awtorevoli Review of Industrial Organizations miktub mill-professur Michael G. Pollitt mill-Università wkoll rinomata ta' Cambridge fl-Ingilterra. Fost l-oħrajn Pollitt isemmi kif studju tal-Kummissjoni Ewropea fl-2014 sab li waqt li l-prezzijiet bl-ingrossa naqsu b'35% bel-2008 u l-2012 residenti u industriji ma rawx kontijiet orħos minħabba l-fatt li f'dan il-perjodu l-ispejjeż fin-netwerk żdiedu bi 18.5% u 30% djar tal-familji u għall-industriji rispettivament, waqt li t-taxxi u s-sisa żdiedu b'36% u 127% djar tal-familji u għall-industriji rispettivament. Dan ifisser li fil-prattika l-proċess ta' liberalizzazzjoni ma ħallix impatti pożittivi fuq il-prezzijiet li kellhom jibdew jirċievu l-familji u negozji fl-Unjoni Ewropea. Fil-fatt il-prezzijiet tal-enerġija kemm għall-familji kif ukoll għan-negozji f'diversi pajjiżi Ewropej illum huma aktar għoljin milli kienu 15-il sena ilu. Il-professur Pollitt li fost l-oħrajn kien konsulent tal-Bank Dinji u tal-Kummissjoni Ewropea jinnota wkoll riżultati ta' studji internazzjonali oħrajn li jindikaw li dak li huwa aktar ċar u li jibqa' b'saħħtu n-nuqqas ta' sodisfazzjon tal-pubbliku bis-swieq tal-enerġija liberalizzati. Kif elenkaw dawn l-istudji l-kulħadd hemm tajt li huwa evidenti li altru minn tbeżżieħ dak li qed jgħid il-Gvern dwar l-impatt tal-liberalizzazzjoni tal-qassam tal-enerġija huwa devastanti. Dak li qed tipproponi l-oppożizzjoni ta' Bernard Grech iwassal għal effetti soċjali negattivi mingħajr ebda titjib fil-prezz tal-enerġija għall-konsumaturi, irrimarkat il-kulħadd.